Il-proċess ta' konsultazzjoni f'pajjiżna dwar l-għażla tal-Arċisqof il-ġdid intemm u issa r-rapport ta' Nunzju Apostoliku Aldo Cavalli qiegħed f'Ruma d-diskussjoni fil-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet. Ftit tal-jiem ilu n-Nunzju Apostoliku Cavalli iddikjara li l-proċess ta' konsultazzjoni kien għadu għaddej. F'dan il-proċess in-Nunzju konsulta ma' saċerdoti u lajċi magħżula u fih staqsihom dwar il-ħsibijiet tagħhom fuq il-qagħda tal-Knisja f'Malta. Hemm talabhom ukoll 3 ismijiet li huma jaħsbu li huma l-aħjar persuni biex imexxu d-djoċeżi ta' pajjiżna. One News huwa informat b'mod esklusiv li fl-aħħar jiem in-Nunzju Apostoliku ħalla pajjiżna biex jgħaddi r-rapport tiegħu b'dak li ħareġ mill-konsultazzjoni lill-Prefett tal-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet, il-Kanadiż Mark Ule. Issa l-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet tiddiskuti r-rapport u l-lista ppreżentata min-Nunzju. Wara jew tinnomina wieħed minn dawn l-ismijiet jew inkella tannulla l-proċess li sar sissa u tibda kollox mill-ġdid. Jekk in-nomina tan-Nunzju tkun ikkonfermata mill-Kongregazzjoni tmur ant il-Papa li mbagħad jagħti t-timbru finali biex is-sena d-dieħla pajjiżna jkollu Arċisqof ġdid. Imkejjen f'Ruma jsostnu li s-Salesjan Fabio Attard jieqpa l-favorit li jieħu l-kariga ta' Arċisqof. Iżda imkejjen fil-Kurja Maltija qalu ma' One News li f'dan l-istadju għadu kmieni wisq biex jingħad min se jkun is-suċċessur ta' Pawlu Cremola.